Fi żjara li għamel il-President George Vella lill-kumpanija Foster Clark Products Limited li tħaddem iżjed minn 300 ruħ, innota s-sinerġija li teżisti bejniethom. Il-ħaddiema kollha ta' livell għoli ta' edukazzjoni ilhom jaħdmu mal-kumpanija iżjed minn 10 jew 20 sena. Il-kap eżekuttiv Joseph Busuttil qal li din il-kumpanija ilha topera f'Malta għal aktar minn 55 sena u tipproduċi prodotti tal-ikel u x-xorb li jiġu esportati fi żjed minn 70 pajjiż. F'kelmtejn tal-okkażjoni, il-President Vella faħħar l-investiment kontinu li jsir mill-kumpanija sabiex ikollha iżjed teknoloġija avvanzata. U tara, il-rabta li jem bejn il-nis kapaċi li għandek għan kwalifikati, il-makkinari sofistikat u l-ammont ta' xogħol kif ikun organizzat, tippressjona ruħek. U tifhem għaliex fabrika tagħmel suċċess. Huwa awgura li l-ħidma kooperattiva li hemm bejn il-ħaddiema tkompli tissaħħaħ biex ikompli jintlaħaq lan tal-kumpanija.